Makert, YouTuber ta' sabra ma' Mixon, fejma kont nitkellem u diskuti dwar it-tinilek tal-kwarti tal-finali tal-UEFA Champions League bej Bayern Munich u Arsenal. Eliminazzjoni għattim tiegħi, eliminazzjoni ġusta tista' tgħid. Arteta ħareġ bl-qodax possibbli li kienu Raja, White, Saliba, Gabriel, Tomiyasu, Zinchenko, Jorginho, Rice, Odegaard, Saka, Havertz u Martinelli, pjuttost daġ verament saħħithom. Bayern kellhom diversi players neqsin bħal Coman, Gnabry u Davis. Tnejn minnhom kienu injured, Davis li kien sospiż u ovvjament inħassu wkoll dawn il-players għal momenti twal fil-logħba wkoll. Il-logħba kellha proprjetej żvolta differenti wara goal, biss però proprjetej Bayern Munich ma sarqu xejn u żgur li l-web xejn kien jemmeritom għal mod u ta' kif kontrollaw il-logħba wara goal u żgur li ma ħallewniex noħolqu azzjoni perikoluża li hija waħda li jella stata Neuer. Il-tempo tal-logħba kien fidejna, għal-momenti twal tal-logħba, però hekk nemmen differenza bejna u bejn is-City. Kulħadd jaf is-sena 2024 bejn skuraw b'gols bl-amment, però logħbiet bħal tal-bieraħ trid dak l-attakkant pur li tista' tiddependi l-logħba fuqu u tiddependi xi ħaġa li forsi ħajsiblek xi ballu jew ħajħolqlok xi ħaġa biex kemm jista' jkun tipprova toħloq problemi li l-asta tal-Bayern. Nixtieq nsemmi punti ieħor ukoll fuq l-esperjenza rebħet il-bieraħ ta' Bayern Munich kif diġà bejt ngħidilkom ħadd ma rriskja minn plejers tagħna, ħadd ma wera personalità, ħadd ma wera responsabilità biex jipprova jieħu dak ir-riskju f'ċertu momenti fil-logħba, speċjalment wara l-gowl, biex nieħdu l-logħba għal Bayern bejn nkunu slow, naïf, nagħbu sideways inkollu, one pass too many, ma kenniex plan B, fil-planetej laqqas, provajna għaddu minn ma' linji inkollu, ma minnix one diagonal run li waħda, għartur id-dominanza ta' Bayern ukoll u kienu verament organizzati fuq wara, iċ-ċentrali tagħhom Eric Dyer u De Ligt kienu verament strumentali. Diviża tagħna wkoll, il-gowl probably kien żball ta' midfield, żball ta' Rice u Jorginho li ma trekkjawx il-ġiri ta' Kimmich. Saliba Gabriel kienu fil-kaxxa żgħar jiddefendu l-ewwel asta u t-tieni asta, biss però ġirja fin-nofs il-midfield ħadd ma baqa' jiġri ma' Kimmich u ġmil ta' header bir-raja fir-rokna x-xibka. F'ġimma tista' tgħid tlif reġistazzi dwik. Għadha iċ-ċans għalik, però kulħadd jaf li lig mhux fidejn issa u fidej is-City. Ġiex punti vera, ġiex punti li tista' tgħid kollox jista' jiġri għadu, biss però City wkoll wara l-eliminazzjoni tagħhom ma nemminx li ħajfallu l-logħba issa. Verament diffiċli ġurnatej biex ifallu. U fem ma sax tgħid, dak hu sabet futbol Ingliż, biss però rridu naraw issa kif ħajspiċċa l-istaġun għalina. Ħajjoħolqu fis-supporters ħajjoħolqu diskussjoni fuq il-coach, jinxot nibqa' Arteta ovvjament nemmen li l-iskwadra jonqosha ġiex plejers oħra, winger fil-planetej, left back u attakkant pur. Alright, niskurjaw bl-amment, kuħat niskurja, biss però fl-Ewropa il-logħba hija differenti, kompetizzjoni differenti u trid players ta'
ċertu esperjenza li kapaċi jkunu point of difference biex tirbaħ il-logħba il-korrida finali bħalma konna l-bieraħ ribija. Nixtieq semmi punt ukoll l-ewwel leg l-ewwel goal ta' Bayern żgur ma kienx naqlawh u ġejna hawnhekk 2-1 rebħu Bayern illum ma bxejn il-bieraħ sorry konna morru għall-logħba ta' extra time biss però Bayern wara dominanza mbagħad wara l-gowl u kontrollaw il-logħba bla problemi. Kif ġiet semmejt l-esperjenza, ma ninsewx aħna kull ma għandna players esperjenza u players ta' fil kompetizzjoni li huma erba' Partey, Jesus, Havertz u Jorginho, Zinchenko wkoll ħamsa skużawni, ovvjament Zinchenko u Partey ma labux, kien għad tliet players mill-11 li labu fil kompetizzjoni, meta tara ta' Bayern lef fil kompetizzjoni tista' tgħid tim sħiħ. Labu fl-Ewropa, fil-Champions League. Ovvjament, tim għadu żgħir, aslan x'nitalmu, nieħdu talima minn din l-azzjoni. Irdu nħarsu l-qudiem, mista l-logħba ma' Wolves fil-Premier League, żgur li ħatkun logħba oħra diffiċli away, ġa Molineux. Wolves kulħadd jaf kemm huwa tim perikolus, jista' jtik problemi. Irdu nistennew naraw se jiġri sa nhar is-Sibt kontrihom. Kif diġà għedt, baqa' ħafna logħob, 6 logħbiet biex inkunu preċiżi, kollox jista' jiġri, biss però fl-opinjoni tiegħi jekk nagħmlu staġuni ieħor bla tazza għalija xorta staġun ta' falliment, jixxaqna nispiċċaw staġun tazza, tgħidu li għadna Charity Shield. Come on, aħna Arsenal Football Club ħan iktar minn Charity Shield, League jew Champions League jista' tkun li leha. Nippruvaw akkosta kollox għal-League, mhux tkun faċli, m'għadux fiktar f'idejna. Biss però kollox jista' jiġri li nistennew naraw issa dawn 6 logħbiet li baqa'. Kif ġi semmet ukoll qabel, ħafna supporters ukoll ħajħolqu argumenti fuq il-coach. Għandux nżommuh jew le, jiena intiħ ċans season ieħor bla dubju, da ma ninsewx laħwa wara kollox da Arteta kien dak il-coach li reġa' tagħna fiduċja u tama fit-tim tagħna u rġajna tħanna fl-Ewropa, f'Champions League, wasalna għadin għal-finali u l-ħaddef kemm konna nqalaw 10 snin ilu f'round of 16. Ġifieri għamilna pass, avvanzajna. Jalla sena d-dieħla nerġgħu navvanzaw u nibqgħu sejrin sal-aħħar. Mhux tkun faċli, ħajkun fit-timijiet, biss però nemmen li għandna biex jekk inżidu u nixtru dawk il-3 players li qosna biex it-tim ikun komplut. Grazzi, dak kollox minn naħa tiegħi, nfakkar in-nies segweċi tagħna fil-sessita programm fil-YouTube channel tagħna, Kamra Sportiva. Il-programm li jmiss huwa dal-ġimgħa mal-Orjana fis-6. Grazzi u nsellem il kulħadd.